Il-Ġappuniż ta' 31 sena li ġie arrestat brabta ma' każijiet ta' qtates li nstabu maqtula fl-aħħar ġimgħat f'xi lokalitajiet madwar Malta ammetta ħtija meta s-Sibt tresa l-qorti. Il-Ġappuniż jismu Satoshi Okumura u jgħix taslima u tresa l-qorti akkużat fost oħrajn b'moħqrija u qtil ta' annimali li rreżista l-arrest u li darab b'mod ħafif uffiċjal tal-pulizija. L-investigazzjonijiet kienu kkonċentrati madwar iż-żona ta' taslima hekk kif il-pulizija kellha indikazzjoni li l-persuna involuta kienet tinsab f'dawk l-akwati. Kien fit-tlieta ta' filgħodu tal-ġimgħa meta l-pulizija osservaw lil din il-persuna miexja fit-triq Manuel Dimek f'Taslima. Ir-raġel barrani twaqqaf minnu fih u minn tfittxija li saret fuqu instab li kellu paringwanti tal-latex simili għal dawk li allegatament intużaw fil-qtil ta' qtates kif ukoll xi pakketti tal-ikel ta' qtates. Wara li ġie arrestat, saret tfittxija fir-residenza fejn jgħix, fejn ġew elevat il-ħwejjeġ kollha li s-suspettat kien der liebes u inqabad fil-filmati ta' numru ta' kameras tas-sigurtà. Meta tressaq il-qorti, il-Ġappuniż wieġeb ħati għall-akkużi u issa l-każ mistenni jkompli fil-15 ta' Settembru li ġej.